40% tal-Ewropej ħadu xi tip ta' antibiotiċi s-sena li għaddiet. F'Malta ir-rata hija ogħla mill-medja Ewropea u tammonta għal 55%. Infatti ir-rata hija fl-istess livell tal-pajjiżi li jinsabu fin-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea li jaqbżu 50% fit-teħid tal-antibiotiċi. Dan joħroġ minn sħarriġ tal-Eurobarometru li sar f'Novembru u Diċembru li għaddew bilan li tqajjem aktar kuxjenza dwar il-konsum tal-antibiotiċi. Il-pajjiżi ta' tramuntana tal-Ewropa huma l-aktar informati dwar l-effetti tal-antibiotiċi. Il-Maltin huma l-inqas li jafu li l-antibiotiċi ma joqtlux il-viruses u li mhumiex effettivi kontra l-influenza. Il-Maltin iżdaq huma fost l-iktar ċittadini Ewropej li jafu li jekk l-antibiotiċi jittieħdu bla bżonn ma jagħmlux effett, filwaqt li fost l-effetti li għandhom hemm id-djarea. Fil-waqt li fost l-Ewropej 30% jieħdu l-parir tat-tabib dwar l-antibiotiċi, l-akbar perċentwal tal-Maltin wieġbu l-sors t-informazzjoni għal-jom u għal-reklamar televiziv. It-tieni l-aktar ammont ta' Maltin li ħadu sem fl-istħarriġ wieġbu li jaqraw l-informazzjoni mill-fuljetti. Fil-waqt li t-tielet l-iktar weġiba komuni kienet il-parir li jingħataw mant it-tabib. Għal-futur kważi 9 minn kull 10 Maltin wieġbu li se jagħtu aktar każ tal-parir mediku. Iktar miriet informazzjoni oħra biex jikkunsmaw l-antibiotiċi. Żidu jgħidu wkoll li minn issa l-qudiem qatt mhux se jikkunsmaw dat-tip ta' mediċini mingħajr ir-riċetta tat-tabib. Ir-riżultati tal-istħarriġ mistennija jintużaw għall-kampanja Ewropea biex titqajjem kuxjenza speċjalment fost iż-żgħażagħ li huma l-aktar li jikkunsmaw antibiotiċi fl-Ewropa.